wara li l-biraħ taħbar fil-prezz tal-petrol b'żew ċenteżmi u fil-prezz tal-gaz b'euro 30 ċenteżmu għan zar il-Belt Valletta biex jara l-poplu malti xjaħseb dwar il-fat li dawn il-prezzijiet se għaw stabli sal-ħar ta' s-sena. Ta' jibqafna u, kun ta' fejnt ijat. Aħjar mill kien kif qabelu, kull tiġi u s-sibu u fil għodu fil-petrol petro Għalija ta'? l ħjar

كم يغرسوا الفريق تكتر يقبل لنا سنيال طيب يا غدا يا مكونك شكو حتى قاود من نوع والفتلة هاي بقى استبلس على حالة السنة هذا يا طيب يا غدا سلا كم. تكمب... L-istabilita fil-prezz tal-fjuwil mistennija toffri serħan il-moh li ma kienx jesisti taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Tantu ek li minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 sal-2012, il-prezz tal-gas zdit minn 5,40 euro 40, għal 20 euro u 60 Illum il-prezz u għaffer mirħas minnek u sejkun fiss għal 5 xur li ġejjin. Barra minnek il-prezz tal-petrol huwa orħos minn meju tas-sena li għaddiet kif u kol minn meju tal-2012. Fil-kasta tad diesel il-prezz u huwa irħas fl-aħħar 27 xar.